Pajjiżna se jkollu ċans jiżviluppa x-shipbuilding tal-Marsa f'ċentru marittimu. Art li bħalissa mhux qed isir l-ebda użu minnha u li l-Gvern se jkun qed joffriha biex titressa l quddiem espressjoni t'interess mis-settur privat. U dan bilan li jiġu attirati investituri internazzjonali fis-settur biex jiżviluppaw għall-ewwel darba f'pajjiżna ċentru marittimu. Fl-aħħar snin Malta bniet kredibilità kbira fil-qasam marittimu fost l-oħrajn fejn jidħlu servizzi ta' merkanzija, reġistrazzjoni ta' vapuri ġodda u l-industrija tal-cruise liners. Dan waqt li pajjiżna rnexxielu jikseb bandiera ewlenija fil-qasam marittimu. Kien għalhekk li l-Gvern se jħares il-quddiem u jibni ċentru li se jkun qed jagħti spinta l quddiem l-industrija marittima f'pajjiżna. Il-Gvern ħares leħ bħala dan proġett kapitali kbir illi huwa l-ewwel pass sabiex il-pajjiż tagħna jkollu ċentru marittimu ta' eċċellenza. Naqfu u nifhmu illi għandna u għamilna suċċessi f'dak li għandu x'aqsam ma' shipping, ma' reġistrazzjoni ta' vapuri, issa wasal iż-żmien li nagħmlu pass ieħor u nassiguraw li pajjiżna jibda joffri l-infrastruttura u servizzi kollha illi titlob id-dinja marittima. Dan iċ-ċentru se jkun qed jilqa' fih jottijiet u bċejjeċ oħra tal-baħar u faċilitajiet ta' modifikazzjoni u manutenzjoni ta' super yachts. Permezz ta' din l-espressjoni t'interess internazzjonali Malta se tkompli tkabbar ir-reputazzjoni tagħha mhux biss fl-Unjoni Ewropea iżda wkoll madwar id-dinja. Il-Ministru Chris Cardona qal li Malta se tkun qed tattira firxa wiesa ta' attivitajiet ma' dan is-settur biex jiġu assigurati l-miri tal-politika marittima Ewropea. Is-sejħat interess se tkun miftuħa minn nhar l-erba' li ġejjin sa 28 ta' Ġunju waqt li s-sottomissjonijiet se jintlaqgħu sal-5 ta' Awwissu li ġej.